Aħna dal-aħħar snin provajna nintroduċu il-local foreigner. Kien esperiment li ħadem biss li ħolqilna ħafna problemi. Għaliex aħna ir-regola kienet dak il-barranin li kienu jgħixu Malta u ilhom sena jaħdmu Malta, daw jistgħu jilagħbu bħala local foreigner, isu qed jilagħbu bħala Maltin. Kenna daqsxejn problemi minn kemm ilu, minn Mulux u minn FS3 u ħaġa oħra. Kien ikun daqsxejn problemi u protesti u ħaġa oħra. Allura għedna għaliex ma ndaħluhax bħala barranin, ndaħluhom bħala barranin. Il-klabb xtaqu illi ikun hemm 3 barranin dis-sena, ġifieri qed ngħidu illi aħna qbilna magħha għalissa illi ikun hemm 3 barranin imma l-idea illi ma jkunx immiżjed minn 2 li huma professjonali. Ġifieri qed ngħidu li jkollhom ġiex professjonali u jkun hemm local foreigner. Ġifieri aħna s-sena d-dieħla qed ngħidu li bil-fors irdu jkun hemm ġiex Maltin il kollu jilagħbu. Ġifieri bil-fors, ġifieri tista' jkollok reġistrati 5 barranin biss mill-5 irdu jkollok 2 Maltin bil-fors jilagħbu. Ġifieri inti bħala tim bil-fors irdu jkollok 5-6 players Maltin illi wieħed qed jibiddel il-ieħor għaliex jekk inti tispiċċa minn 4 inti minflok 5 tilgħab 4 players. Tgħidu imma 2 mhux ftit, aħna l-idea hija li l-ewwel qed inkabru t-timijiet f'Malta. Fil-fatt ħajkonna 7 timijiet dis-sena fl-ewwel diviżjoni, hemm tim barranin tal-Fusion illi kienu fl-Amateur League is-sena l-oħra dis-sena ħajitlu fl-ewwel diviżjoni, ġifieri s-sena l-oħra kellna 5 timijiet, is-sena jkollna 7, ġifieri anke l-Florjana sabu żjed players biex huma daħlu anke tim ieħor. Tgħidu li Maltin tnejn fuq il-kort, players Maltin għandna ħafna żgħar tilejn. Forsi mhumiex magħmulin biżżejjed biex jilagħbu First Division għalissa, forsi. Allura wkoll hija tajba dis-sistema. Kompens tek hemm l-Under 23 League. Dawk il-players li huma tal-Under 18s daw irdu jmorru qabża biex jilagħbu fl-ewwel diviżjoni hemm qabża kbira. Il-livell huwa differenti u kien qed jiġri li players żgħar qed jilagħbu fl-ewwel diviżjoni li ma kinux m'għamlux il-livell għadhom. U issa xi ħaġa sabiħa tkun illi dawn jistgħu għandhom liga għalihom l-Under 23, apparti hekk dawn ħajjittrenjaw fil-klabb tagħhom bi 3 barranin magħhom. Daw ħajkunu qed itellgħu il-livell tagħhom mhux biss fil-logħba hawnhekk, forsi ma jtantx imissu l-kort, imma ħajkun hawn players Maltin, hawn players clubs li ħajkollhom iżjed Maltin milli barranin. Ma daw qed imissu l-kort u qed imissu bidejhom qed jilagħbu day in day out training ma' daw il-players barranin, qed itellu l-livell tagħhom, qed itellu l-fiżik tagħhom għax jafu li l-fiżik tal-barranin hu ħafna aħjar minn tagħna li daw they have to up their game bil-force, jew up their game. Ġifieri aħna qed ngħidu illi iż-żgħażagħ li għandna mhux ingerxuhom, qed ngħidu ħares, għandtukom ċans, kompetu, ollu l-livell tagħkom ħalli intom tilħqu il-livell tal-ewwel diviżjoni. Jekk il-clubs jiddeċiedu li jġibu 3 professjonali fit-teams tagħhom jinsow in-nurseries tagħhom, aħna l-sena d-dieħla nerġgħu naraw kif nagħmlu u ma nħallux li jkun hawn 3 barranin.